Fl-20 ta' Lulju tal-1974 Father Colin Apap, wieħed mill-qassisin l-aktar maħbubin f'pajjiżna, kien fost 50 saċerdot li ġew ordnati flimkien. Fl-okkażjoni ta' dan l-anniversarju rari ltqajna mal-qassisum li tana toma ta' dak li għadda minnu f'dan il-vjaġġ fuq 5 diċenji. Father Colin kif inhu magħruf iżjed beda billi spjegalna kif il-filosofija tiegħu li tkompli tmexxih il qudiem dik ta' I am because we are, slogan li beda jadotta għalih personalment wara esperjenza volontarja fl-Afrika. I am because we are, din kien il-poster li morna 40 volontira morna l-Afrika fejn il-Kenja. U għamilna xogħol ta' kostruzzjoni, ta' sptarijiet, konna tobba nurses. I am because we are, għax ta' tidil l-idea li jien propju għax aħna flimkien. U dan huwa s-saċerdozju għalija. Father Colin jirrakkonta kif għadu jiftakar meta sab ruħu mitluq wiċċu fl-art fuq l-artad tal-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt Valletta, bħala parti mit-ċerimonja tal-ordinanza tiegħu, imdawwar minn sħabu l-oħrajn. U jiddeskrivi li kienu momenti li rom il-koll jibku fis-silenzju u jistennew dak il-moment meta qalilhom biex iqumu bil-wieqfa u bdew ikantawlhom is-sekwenza tad-deb l-innu lill-Ispiritu Santu magħruf bħala l-Veni Sancte Spiritus. Star li dan ikun il-moment li l-quċċata ta' 8 sin sħaħ tħejjija għal dak il-moment li jkun se jibdel ħajjed dak li jkun. Tenna li minn dakinhar qatt ma ħares lura u semma wkoll ftit minn dak li għadda minnu jew iltaqa' miegħu f'dawn is-snin kollha. Li timxi wara Ġesu qatt ma kien faċli, imma hija xi ħaġa affaxxinanti. U bħalma qalu tirċievi għal 100 darba iżjed f'din il-ħajja stess dak kollu li ħallejt. Jien qatt ma bsart li ħammur il-Filippini, 8 snin il-Filippini, qatt ma bsart li ħankun l-ewwel kappellan ta' parroċċa ta' 50,000, qatt ma bsart li jien ħaniltaqa' ma' tant nies f'ħajti il-membri tal-Moviment Era Ġdida li huma support enormi għal qassis. Dan kollu huwa avventura divina. Tkun qassis tfisser tajtiva għal din l-avventura divina fejn ma tafx fejn Ġesu ħajwaslek. Minkejja dan qal li qatt ma kien jobsor li ħajtu bħala saċerdot kellha taddih minn toroq li qatt ma kien jistenna, jiltaqa' ma' nies li qatt ma kien immaġina. Jgħid li kien jaħseb li d-dinja hija sabiħa mimlija b'nies sinċiri u ġenwini, ħbib ta' vera, però skopra li fil-Knisja stess hemm nies b'maskri li warahom hemm aġenda li m'għandax taqsam xejn mal-Vanġelu. Ikompli billi jgħid li skopra li l-ewwel midneb kienu stess, fejn anke tgħallem iħobb lilu nnifsu bidnu bit-tiegħu u fidnu bit-tiegħu. Aħna ma nimxux wara Knisja, aħna nimxu wara Ġesu. U jekk il-Knisja tina l-Ġesu, allura nieħu gost nimxu wara Ġesu. Mentri nies fil-Knisja ħajweġġawni, l-iktar nies li weġġawni f'ħajti huwa in-nies li nkun l-iktar viċin tagħhom u nagħmel parti minnhom. Allora ovvjament ditbatija mingħajr il-mera li Ġesu qed jurini ma nkunx kapaċi nibqa' fil-Knisja. Xi ħaġa speċjali li semmi Father Colin kien il-fatt li fis-sena li ġie ordnat saċerdotu kienu b'kollox 50. Dan kien sar bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet fl-okkażjoni tal-50 sena tal-Arċisqof Mikil Gonzi bħala Isqof. Biex inġabru l-50 f'daqqa kellhom jaqdu 3 snin flimkien. Minkejja dan b'daħqa qalilna li dakinhar fil-verità kienu 51. Iżda biex isolvu d-diskrepanza l Isqof kien se jalaq 50 sena, sempliċiment żammew lil kulħadd, imma kitbu 50. Illum hu jiftakar ftant fihom fejn ħafna minnhom ħallewna, imma għadhom miegħu, fejn anke jiġu quddiem għajnejh dawk li mietu ftit ilu, kif ukoll dawk li batew u ġew imwarbin, u ħadd jew ftit jafu minn xi xaddew. Segwi l-Ġesu mhux faċli. U Ġesu jaffaxxinani, kien jaffaxxinani, għadu jaffaxxinani u nispera li jibqa' jaffaxxinani. Jiena Ġesu xi ħaġa f'qalbi li ma nixtieq nitlifha qatt. Għalija dak huwa saċerdozju wkoll.